Lejlet id-diskors tiegħu lill-Assembleja Ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda fi New York, il-Prim Ministru Roberta Bella ltaqa' mas-Segretarju Ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda Antonio Guterres. Il-laqgħa bilaterali trattat l-aktar il-Libja u l-Mediterran, il-gwerra fil-Lvant Nofsani u t-terminu ta' Malta fil-Kunsill tas-Sigurtà. Dwar il-Libja Dr. Bella qal li Malta ilha timbotta favur l-istabilità f'dan il-pajjiż, kif ukoll biex din u l-prosperità fil-qalba u nofsinhar tal-Mediterran jissaħħu. Qal li importanti li partijiet differenti fil-Libja jiġu eqreb ta' xulxin fl-interess tas-sovranità, is-sigurtà u l-integrità tal-poplu Libjan. Ma' Gutierrez, Dr. Bella wera tħassib dwar il-gwerra fil-Lvant Nofsani li issa twesset anki fil-Libanu. Qal li dialogu hawnhekk jibqa' l-aqwa għodda u reġa' appella biex il-Ħamas jeħles l-ostaġġi. Pajjiżna stqarr jibqa' jaqbel mas-soluzzjoni taż-żewġ stati. Dr. Bella laqgħa d-deċiżjoni tal-Qorti Internazzjonali għall-Ġustizzja li jiġu protetti n-nies f'Gaza u li tingħatalhom l-għajnuna umanitarja. Min-naħa tiegħu Gutierrez irringrazzja lil Malta għal sema favur il-paċi fl-irwol tagħha fil-Kunsill tas-Sigurtà. Innota li pajjiżna tella fuq l-aġenda temi oħra importanti, inkluż it-tibdil fil-klima, l-ugwaljanza u l-ħarsien ta' tfal f'konflitti armati.